Sinjuri nsellmilkom għaddiet ġimgħa oħra nilqakom minn ġewwa l-Parlament Ewropew fi Brussell għal programm ieħor il-Vuċi tiegħek insellem il-telespettaturi ta' Net Television u anke l-semmija ta' Net FM. L-ewwel darba li għandi miegħi hawnhekk flimkien għal din is-sena li tliet MEPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Mezzola u anke Francis Dimek u ma nistax ma nibdiex billi l-ewwel nett ovvjament nawguralkom is-sena tajba, però nitkellmu dwar l-aħħar ġematej tlieta ovvjament kontu Malta, ltqajtu ma' diversi nies, attendejtu diversi attivitajiet soċjali. X'kien ir-rispons tan-nies f'dan iż-żmien ovvjament ikellmukom dwar diversi affarijiet dak li jkun għaddejjin il-familji tagħhom, l-aspirazzjonijiet tagħhom għas-sena d-dieħla. Intom il-vuċi tagħhom, ma dak ekku isem tal-programm, allura xi pretendew minn għandkom biex tkunu l-vuċi tagħhom? Naturalment insellem li l-telespettaturi kollha u nawguralhom jien ukoll lilhom il-familji tagħhom sena tajba. Naturalment aħna ma nħallux sa żmien il-milied biex immorru nintaqgħu man-nies għax kif taf it-tlieta li aħna niżlu Malta kull weekend, konna diversi green weeks isejħulhom fejn wieħed fil-ġimgħa tal-kostituenza ilaqgħana ma' diversi nies. Dal-miliet jiena f'dawn il-ġranet ta' festi naturalment komplejna b'din il-ħidma u ntqajt ma' diversi unions, komplejt l-aħħar sensiela tal-laqgħat ma' unions dwar il-work-life balance u l-aħħar deal illi donnu ħajjintlaħaq fil-trialog illi jmiss, kif ukoll naturalment iżżur il-każini, iżżur diversi istituzzjonijiet importanti. Jiena kelli x-xorti illi mmur indur dar il-Providenza u ntqajt mal-volontiera illi wieħed irid sostni kemm qed jagħmlu xogħol importanti ħafna. Kont qiegħed għawdex ukoll u mort nara ukoll istituzzjonijiet illi jgħinu il-nies illi għandhom bżonnijiet speċjali u allura tammira mhux biss lill-familji ta' dawn iċ-ċittadini Maltin imma naturalment lill-volontarjat li jagħmel xogħol importanti ħafna u jifforma parti importanti ħafna mis-soċjetà ċivili tagħna. Naturalment kellna wkoll kemm jiena Francis u Roberta li intqajna f'diversi okkażjonijiet ħafna attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista fil-każini tagħna u anke istituzzjonijiet oħra fejn wieħed jitkellem fuq politika, naturalment ixu importanti kien il-Brexit u xi oħra marbuta mal-immigrazzjoni. Donnu s-soltu f'dawn iż-żminijiet il-politika donna tieqaf, però din is-sena rrid ngħid illi kull fejn morna u kull min tkellimna l-issues politiċi baqgħu jirrenjaw anke tul il-żminijiet tal-miliet u tal-ewwel tas-sena. Naturalment importanti li nkunu viċin in-nies, aħna naturalment kif għadd nagħmlu 5 snin viċin in-nies għax aħna nilleġislaw għalihom hawn u naturalment huwa importanti li dak li nisimgħu mingħand nies mbagħad intresquh meta nkunu qegħdin hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Roberta, Francis. Naħseb f'dan il-perjodu spikkaw ukoll il-persuni li xtaqu li mill-politiċi tagħhom jirċievu l-għajnuna. Forsi tgħid li għax il-miliet immiżjed minn snin oħra ħassejt li kien hemm ħafna persuni vulnerabbli li batulna l-messaġġi u qalulna għalkemm qed inħarsu lejn pajjiż fejn il-gvern tista' tgħid joħroġ statistika wara statistika u jgħidilna li l-ekonomija sejra tajjeb, bħalissa hemm ħafna nies li qed ibatu qed jgħixu fil-faqar, hemm ħafna nies weħedhom u m'għandniex biss nistennew kemm il-miliet jew attivitajiet bħall-istrina pereżempju fejn il-ġenerożità tal-Maltin u l-Lawċin tant spikkat biex proprju ngħinu lil dawn il-persuni. U hemmhekk jiena ħassejt il-bżonn li mmur niltaqa' ma' dawk il-persuni nara jiena bħala politiku ma anki bħala rappreżentanta tal-oppożizzjoni kif nista' ngħin lil dawk il-persuni. Tiskanta Matthew kemm peress li aħna għandna kostitwenza nazzjonali kemm ikollna l-possibilità li nidħlu fid-djar f'distretti u lokalitajiet differenti fejn aħna nkunu nistgħu nisimgħu il-bżonnijiet veru tan-nies. Fuq kollox għalija dak huwa privileġġ, dak huwa onur, imma dik hija l-politika. Il-politika mhux biss dak li ngħidu u nagħmlu fuq Facebook, mhux biss dak li aħna nitkellmu meta nkollna microphone qudiemna, imma dak li nagħmlu biex naslu fil-qlub u fid-djar tan-nies. U dik naħseb hija xi ħaġa li hija l-isbaħ ukoll bħalna bħala Maltin hawnhekk li niġu eletti nirrappreżentaw il-pajjiż kollu. U kull Malti wawċi jista' jħoss li huwa rappreżentat minna. U għalhekk
Is-suġġetti li jiġu għandna bihom il-Maltin u Għawċin huma suġġetti tant huma diversi. Ġifieri għandek ukoll pereżempju issa kif irċevejt telefonata minn persuna li hija inkwetata ħafna dwar is-sitwazzjoni pereżempju f'xelter partikolari tal-annimali. Dalgħodu tkellimt ma' xi ħadd li qed jagħmel it-teżi fuq l-immigrazzjoni u staqsitni u bagħtit li l-mistoqsijiet tagħhom. Ġifieri tant ivarja x-xogħol tagħna li kif qal David f'dawn il-ftit jiem li jisu kważi minn pajjiżi oħra jieħdu break, aħna lilna ma kien break xejn, komplejna bil-ħidma tagħna anki issa la qed toqrob l-elezzjoni biex aħna nkunu nuru kif 3 deputati nazzjonalisti fil-Parlament Ewropew verament għamlu differenza. Francis? Jina bħal Roberta u bħal David kelli diversi attivitajiet anki ta' natura soċjali. Uħud minnom tkellimna dwarhom anki meta kellna il-programm li konna rekordjajna ġewwa Strasberg, ġifieri dawk l-attivitajiet għamiltom bħal pantomimi. Jien qosni waħda minn din il-ġimgħa tal-Comedy Nights. Inti Sissa nisperaw li għaddi ma għamilx waħda li jien stess li. Però li inti tmur tattendi u tkun viċin u anki wara tiltaqa' ma jkun ħasem u anki titkellem man nies li jkunu attendew u anki attivitajiet li mortalihom ta' korijiet li ma tistax ma joqtokx il-fatt anki ta' talent kbir li għandna li ħafna nies jassoċjawni mal-qasam kulturali, saqsuni anki fuq inizjattivi ġodda li qed nieħdu fil-qasam kulturali fih dan il-Parlament Ewropew, norbot il-kultura ħafna mal-identità tagħna. Meta mort Għawdex diversi okkażjonijiet, però okkażjoni li żgur nibqa' niftakar huwa sijat għax ħsibt li se nagħmel ftit ħin imma domt ħafna ħin fil-villaġġ ta' Bethlehem ġewwa Għajnsile. Xi ħaġa inkredibbli kif jinħoloq l-atmosfera ta' villaġġ tipiku li huwa villaġġ li huwa qiegħed hemm biex jirrappreżenta tradizzjoni biblika bil-presepju l-iktar parti importanti tiegħu, il-presepju ħaj. Imma mbagħad l-erja tal-ħaddiet ta' min qed jagħmel il-ħobs, l-erja ta' min qed jaħdem fuq il-fwieħa bil-istil antik u allura anki bit-tradizzjonijiet Għawċin inkorporati. U kien mument anki ta' sodisfazzjon u ta' pjaċir kbir għalija. Semmejna l-politika iva wkoll bħala ħbib tiegħi attendejt f'Kazini, attivitajiet ukoll tal-partit u ma tistax tonqos il-mistoqsija issa kemm fadal għaliex in-nies jafu li ftit ġimgħat mill-programm li qegħdin nittrasmettu l-lejla ikun fadal inqas minn 17 il-ġimgħa għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. U allura nies isaqsu iżjed. U nies isaqsu iżjed dwar il-ħidma tagħna, dwar dak li aħna jridu nkomplu nagħmlu ġewwa dan il-Parlament biex inkunu l-vuċi tagħhom. Qed insemmu l-ġranet tal-aħħar tas-sena ma nistax ma nsellimx il-ġenerożità tal-poplu Malti. Mod partikolari rajniha l-kol kemm aħna konna kollha preżenti kemm fl-istrina u kemm fl-attività li mbagħad saret wara bl-isem tant eżatt festa ta' ġenerożità li kienet l-attività marbuta mal-addar tal-Providenza. U fi żewġ każijiet, fil-każ tal-istrina tlaħqet issemma rekord aktar minn 7 miljun euro, fil-każ tad-dar tal-Providenza fuq il-miljun oħra. Tal-poplu Malti kemm jagħti, ġifieri kumment li għamlet il-President ma naħsibx ma nistgħux ma nosservawx aħna wkoll. Ras imbras il-poplu Malti jagħti ferm iktar minn kull poplu ieħor f'kull pajjiż ieħor. U naħseb li għandna għalfejn ikunu kburin għax dawn huma l-valuri li fl-aħħar mill-aħħar inħadnu aħna bħala Malti. Bla dubju semmejtu intom ukoll waħda mit-temi li n-nies dejjem jistaqsu fuqha hija s-sigurtà u anke b'mod partikolari l-immigrazzjoni. Din il-ġimgħa kienet waħda partikolari għal pajjiżna, diversi aħbarijiet ovvja ma' dak man-numru ma' 49 persuna li kienu abbord vapur ftit il-mili l-barra minn pajjiżna biex fl-aħħar mbagħad ittieħdet id-deċiżjoni li dawn il-persuni jiddaħħlu Malta. Tlieta intom tkellimtu dwar din it-tema matul din il-ġimgħa. David, inti wkoll batt ittra lill-membri tal-Parlament Ewropew kollha hawnhekk fi Brussell. X'għattilhom u x'kien il-kontenut ta' din l-ittra? Jiena ili 15-il sena Matthew u għaddejna riżoluzzjonijiet, improvement sar fuq fondi u fuq diversi pjanijiet ta' allocation, però naturalment
għadna ma wasanna għall-ebda arranġament veru li ħares kemm l-immedjat kif ukoll pjan fit-tul. Jina kontet nistenna li waqt il-presidenza Maltija, il-gvern Malti li kellu lodda kollha fideh biex jasal u jwassal lill-gvernijiet kollha tal-Unjoni Ewropea biex naqblu fuq pjan fit-tul, però sfortunatament dana ma sarx, u allura spiċċajna fis-sitwazzjoni fejn nirreaġixxu għal kull problema li qed ikollna kull ġimgħa. Dil-ġimgħa kellna l-Sea-Watch li issa l-Prim Ministru qed jgħid illi donnu hemm deal, imma dana mhux biżżejjed. Ġifieri għandek ftit pajjiżi illi ħadunna, l-istess pajjiżi tista' tgħid illi ħadunna ftit kull wieħed 220 jekk min isser żball plus li minnhom li jinkludu daw 49 illi kellna f'dak il-baħar imqalleb b'riskju fuq ħajjithom. Naturalment hemm liġijiet internazzjonali li kulħadd trid isegwi, l-Italja naturalment naqset milli tagħmel dan u allura l-burden ġie fuqna. Naturalment Malta ma kellix tieħu dan il-risk il-burden waħedha, imma naturalment ma stajniex naħalluhom hemm f'nofs ta' baħar b'periklu għal ħajjithom. Allura huwa tajjeb li ddaħlu Malta, huwa tajjeb li hemm pajjiżi li ħadu li qed jgħinu lil Malta taqsam dan il-burden, però dan mhux biżżejjed. Jiġri hawnhekk għandek pajjiżi illi mhumiex qegħdin jerfgħu din responsabilità, mhux qegħdin juru solidarjetà li fuq kollox huwa wieħed mill-valuri ta' din l-Unjoni Ewropea. Allura jien ktibt l-MEPs ngħidilhom li tajjeb li nagħmlu riżoluzzjonijiet u li nagħmlu ħafna tweets u li nagħmlu ħafna Facebook posts, però dan huwa l-mument li għandek ħafna MEPs li huma influenti fuq il-gvernijiet tagħhom, li dan huwa l-mument li jċemplu lill-Ministri tagħhom jgħidulhom ħoj, Malta għandha problema, Malta mhijiex il-Ġermanja u Malta mhijiex l-Italja, Malta hija li id-daqs ma jistax jikber, u allura rridu ngħinu lil dawn l-individu billi jinqasmu mal-Ewropa kollha. Din hija kwistjoni li se niqpaw niffaċċjaw. Dina mhux se tintemm għada, mhux se tintemm illum. Prim Ministru jgħid li solva dil-problema. Semma l-Italja, jiena ma nafx għadni kemm insegwi il-Ministru Salvini, issa jgħid ma solvejna xejn għax jien mhux ħanieħu xejn minn għand Malta. Jiġifieri hawnhekk il-Prim Ministru tajjeb li jkun ċar biex jgħidilna l-Italja verament jekk hijiex se tgħin lil Malta f'dan il-mument. Imma din irridu nsibu soluzzjonijiet tat-tul, x'investiment se nagħmlu f'dal pajjiżi biex dawn l-immigranti li jiġu minn postijiet fejn ma jistgħux jgħixu, ma jistgħux jgħixu l-familthom. Intuhom il-mezzi kollha ġo pajjiżhom biex ma jkollhomx il-bżonn illi jiġu hawn. Jiena nifhem dawk li jitilqu mis-Sirja minħabba gwerra, dawk nifhimhom. Però l-balk tal-immigrazzjoni tagħna mhux ġej minn dal-pajjiżi, ġej għal xi jridu ħajja aħjar. U l-Ewropa wkoll għandha fejn tassorbi lil dawn in-nies, għandna jkollna pjan fit-tul illi jkun jista' jiftaħ b'mod legali għal dawn iċ-ċittadini li ġej minn dak in-naħat tad-dinja u naħseb hawnhekk għandu jkun il-mira tagħna. Fl-immedjat irridu naraw li jkun hemm il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea li juru solidarjetà ma' Malta, mal-Italja, mal-Greċja, mal-pajjiżi kollha tas-sud tal-Ewropa biex dan il-peace ma nibqgħux inġorruh biss il-pajjiżi li hemm f'din il-parti tal-Ewropa. Roberta, inti tmexxi l-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-kumitat li jiddili hawnhekk brabta mal-immigrazzjoni u tkellimna diversi drabi fejn jisu l-Parlament Ewropew jimxi l-qudiem u jippreżenta l-liġijiet il-qudiem. Imma mbagħad meta jiġu l-Prim-Ministri bħal donnu jeħel kollox u nispiċċaw sitwazzjoni kif spiċċajna din il-ġimgħa. Fejn ħammorru, kif se naslu? Naħseb għandna nibdew billi nikkonsidraw li għal iżjed minn ġimagħtejn kien hemm 49 persuna immaqbuda bejn tista' tgħid ġlied ta' kliem ta' gvernijiet li f'dan il-ġlieda insew min kienu dawn il-persuni, dawn huma bnedmin li għalihom bin-nisa u tfal fuq dik id-dajsa għalihom il-kalkolu sar li kien iżjed tista' tgħid sigur li tpoġġi l-tfal tiegħek fuq vapur kważi lest tal-larqa milli tħallihom fuq l-art. U kemm tkellimna qabel konna qed nitkellmu fuq il-festi ta' ġenerożità, etc. Jiena nweġġa meta nara kummenti ta' persuni li jgħidulek ħallihom jerqu. Tor tagħhom li telqu, misshom baqgħu fejn kienu. Naħseb il-minuta li aħna nibdew naħsbu hekk, allura nkunu qed nitilqu mir-responsabilità umana tagħna li għalina persuni m'għandhomx jitħallew jerqu fl-ibħra ta' madwarna. U allura vera tista' tgħid
jiddispjaċik meta tara Prim Ministri li jużaw il-medja biex jippruvaw jimbxu lil xulxin biex għattaparsi iġibu għan elettorali f'ħin qasir biex imbagħad jippruvaw jagħmluha tal-heroes. Irridu nagħmluha ċara kif qal David qabel kien hemm post jew żmien fejn stajna nagħmlu suċċessi fil-Unjoni Ewropea, fil-Kunsill tal-Ministri fejn il-Prim Ministru tagħna seta' minflok imur għall-elezzjoni ġenerali bikrija iqatta l-aħħar xahar tal-presidenza tiegħu jipprova isib soluzzjoni għal dawn il-kwestjonijiet għax fuq kollox l-immigrazzjoni kienet priorità tal-presidenza tagħna minflok mar għall-elezzjoni bikrija li kienet ippjanata alla volja jippruvaw jgħidu li kien suġġett ieħor jekk ma kienx verità. Il-kwistjoni hija din li hawnhekk fil-Parlament Ewropew aħna ilħaqna ftehim qed nippruvaw nirregolaw x'jiġri meta NGO tiġbor issalva il-persuni mill-arqa, qed nippruvaw u rranġajna kif solidarjetà bejn pajjiżi kollha ħalli mhux Malta biss ikollha ġor dan il-pis jew tilqal din l-isfida u nirringrazzja lil dawk il-persuni tas-soċjetà ċivili li tant ħadmu għamlu pressure fuq il-gvern biex idaħħlu l dawn id-49 persuna. Immissa rridu għal darb'oħra ngħidu li alla volja f'dan il-Parlament ilħaqna ftehimiet fil-Kunsill tal-Ministri, il-gvernijiet għadhom qed jinħbew wara il-mandat elettorali tagħhom. Il-mandat tagħhom huwa biex isalvaw il-kriżi ta' din l-Unjoni Ewropea billi taraf x'inhuma r-responsabiltajiet tagħha. Jiġifieri fejn hu l-investiment fl-Afrika? Fejn huma l-ftehimiet ma' dawk il-pajjiżi biex jekk inti m'intix eliġibbli għal protezzjoni tindbat lura? Fejn is-solidarjetà bejn l-Istati membri biex jekk inti m'għandekx sfida tal-immigrazzjoni tieħu jew tgħin il dawk il-pajjiżi li għandhom. Fejn hu dak il-ftehim li jekk inti ma tieħux immigranti minn dawk il-pajjiżi li huma eliġibbli għal protezzjoni inti ma tieħux fondi. Dawn huma kollha affarijiet li aħna f'dan il-Parlament bilna fuqhom. Imma fil-Kunsill tal-Ministri ħanerġgħu naslu għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew oħra l-immigrazzjoni hija l-ewwel concern ta' persuni f'27 stat membru ngħid 27 għaliex ir-Renju Unit Brexit hija l-iktar kwistjoni li lilhom taffettwhom, imma qed nitkellmu dwar sfida li sissa il-gvernijiet tal-Unjoni Ewropea fallew milli jindirizzaw il-kwistjoni. U f'din l-isfida ninsew li aħna qed nitkellmu dwar persuni umani li għalihom m'għandhom l-ebda għażla. Għal min għandhom l-għażla, dawk huma persuni li l-protezzjoni tagħhom ma tingħatax u jintbagħthom lura. Imma hemm min ma għandu l-ebda għażla ħlief li jipprova billi jpoġġi tfal tiegħu fuq b'dajsa b'riskju li jerqu kif fil-fatt kien hemm riskju li jsir kieku il-gvernijiet ma laħqux tip ta' ftehim issa naraw xi ftehmu. Francis, anka b'dak li għettajt Robert, ħafna drabi anka meta tibda segwi fuq social media l-attakki fuq il-politiċi jkun f'dal moment għax dak il-politiku populist u dak id-deċiżjonijiet kultant ma jittieħdux l-interess tan-nies imma skont jaqblinna u kemm ħanżidu voti u kemm sa naqsu voti. Ilek fil-politika, ħansaqsik il-politika, għalfej qegħdin in-nies fil-politika qegħdin hemmhekk ġast biex jaraw x'jaqblilhom kemm ħajżidu voti u persentaġġi jew biex meta għandek sitwazzjoni bħal di l-interess tan-nies jiġi l-ewwel qabel kollox. In-nies fil-politika jridu jkunu hemm qabel kollox biex joffru sens ta' leadership veru. Biex jgħinu fil-li tkun qed tagħti viżjoni lil min qiegħed iħares lejk anki biex jieħu gwida dwar kif hu għandu jaġixxi. Jiena Iva bħal Roberta bħal David rajt kummenti ta' nies anki li jibgħatu lilna. Imma forsi l-iktar li laqatni u li allura kommentajt anki fuq is-social media kien kumment ta' kandidata fis-sem il-Partit Laburista li tpoġġi ritratt tal-Maltin meta kienu qed jemigraw lejn l-Awstralja u tajtara daw kienu jindumu xarta fuq il-vapur u kien ikollhom ix-xogħol lest. Unbelievable, mista ma tibqax kandidata. Possibbli, eżatt. Possibbli il-Partit Laburista jittallora xi ħadd fih dan u kandidata titkellem b'dan il-mod. Parti li l-paragun assolutament ma jagħmel sens xejn. Kif smajna. Qed nitkellmu hawn fuq l-iktar valuri importanti, fuq il-valuri tal-umanità, il-valur tas-solidarjetà. Aħna it-tlieta li aħna niġu hawnhekk u ngħidu ma jistax ikun li Malta
għax qiegħda fit-tarfnet tan-naħa t'isfel tal-Ewropa terfa' dan il-pis waħedha. Laqqas l-Italja ma tista' terfa' waħedha, laqqas il-Greċja. Dan hu suġġett li rridu narawh flimkien skont valur ieħor apparti il-valur tal-umanità li huwa il-valur tas-solidarjetà vera. Imma għal xejn nitkellmu fil-Parlament jekk imbagħad il-gvernijiet jidħlu ishom kompetizzjoni ma' xulxin min juża l-aħjar frażi, min jagħmel l-aħjar kumment u fin-nofs għandek nies li se jispiċċaw imutu li qegħdin nies li jinkludu it-tfal, li jinkludu n-nisa, li jinkludu nies li qed ibatu, li huma vulnerabbli u dak li jkun qed jiġri f'dan kollu ħalli nuża frażi li kien uża il-Papa Franġisku s-sena l-oħra. Joħloq dik li kien sejħilha il-globalizzazzjoni tal-indifferenza. Il-poplu Malti naħseb irid tkun poplu li juri li għalih il-valuri għadhom veri, għadhom importanti. Però biex dan nagħmluh, apparti li iva neżiġu is-solidarjetà mill-popli l-oħrajn Ewropej, mill-gvernijiet oħrajn Ewropej, aħna għandna daqstana kif qal David aħna ma nistgħux nirriżolvu kollox aħna waħedna. Imma dawn huma valuri li għalina huma importanti u l-politiċi, għax inti għamilt domanda fuq il-politiċi, iridu jagħtu eżempju għax jekk huma jaqgħu fin-nassa li jippruvaw jagħmlu kummenti bħal għamlet il-kandidata u l-Partit Laburista ma jieħu ebda passi, allura qegħdin niddeġeneraw il-qagħda politika kollha kemm hi f'pajjiżna. Tajjeb, ħanbidlu daqsxejn issa s-suġġett, nitkellmu fuq temi differenti, baqgħna l-aħħar ftit minuti. David, qabel il-żmien il-miliet kien hemm kellkom laqgħa oħra mal-istituzzjonijiet l-oħrajn dwar il-work-life balance. Issa bdejna s-sena 2019, risqa tmiem il-leġislatura u issa nistennew li dawn il-negozjati jiġu konklużi. X'għan nistennew fil-ġimgħat li ġejjin? Sfortunatament kelli nerġa' nitlaq minn Malta biex nerġa' niġi għaliex il-Kummissjoni u l-Kunsill talbuni biex nerġa' jkollna trialog ieħor bejnietna u naturalment kelli niġi hawn, però għamilna tajjeb li għamilni f'dak il-mument għaliex issa għandna deal illi għad irid jiġi diskuss naturalment fil-ġranet li ġejjin fi Strasburgu l-ġimgħa d-dieħla. Naturalment hawnhekk għandna dritti ġodda kif dejjem għadd u li lħaqna issa kompromess fuq il-paternity leave illi f'Malta pereżempju għandek ġurnata għal missirijiet meta jitwiled tifel, issa jiena se ntellaħħa għal 10 ijiem. Għandek dritti ġodda kompletament għal Malta bħalmu għal carers leave biex inti tuħu ħsieb il-xaħat li jiġi minnek li jkun ma jiflaħx u li jkollu bżonn il-xaħat li jassistih. Dak ukoll huwa dritt ġdid kompletament, 5 ijiem fis-sena għal dak l-impjegat li jkun irid jipprofitta ruħu jipprofitta minn dan id-dritt ġdid. Naturalment, meta int għandek ekonomija tajba kif inhi ta' Malta, dak il-ġid irid jara kif ħajmur għand l-iktar nies li għandhom bżonn. U dan hu li qed tagħmel din id-direttiva. Tradizzjonalment il-caring iktar huwa fuq mara naturalment. Dan irridu nnaħħu dan il-mod ta' kif inħarsu lejn il-caring. Għandu jkun hemm ukoll responsabilità fuq l-irġiel u din id-direttiva dan li qed tagħmel. Għandek id-differenzi, pereżempju, meta tara l-istatistika ta' min jiġi employed, għandek l-irġiel hawn fuq u n-nisa għaw isfel. Dik id-differenza irridu nagħlquha. Anka meta tiġi tara kif jitħallsu l-irġiel għaw fuq u n-nisa għaw isfel. Din id-direttiva tara li tagħlaq dik id-differenza. Jekk tara l-pensjonijiet li jirċievi raġel, jew tirċievi mara, għandek differenza kbira u din id-direttiva irridu naraw kif nagħlquha. Allura din id-direttiva ħatolqot ukoll b'mod pożittiv ħafna lill-ekonomija tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u allura bħalissa wasanna biex niddiskutu il-remuneration ta' dawn id-dritti ġodda biex naraw li dawn id-differenzi jingħalqu imma biex naraw ukoll li setturi importanti bħal huma is-settur tan-negozji żgħar ma jintlaqtux ħażin minħabba dawn id-drittijiet il-ġodda. U allura dan huwa bħalissa dan li fadlinna niddiskutu u nispera illi fil-ġranet li ġejjin ġo Strasburgu il-ġimgħa d-dieħla inkun nista' nagħlaq dan id-deal biex imbagħad jekk Alla jrid fi frar jitressaq għal vot finali fil-plenarja ta' Strasburgu.
Tajjeb, Roberta, bħalissa anka segwi diversi anka gazzetti anka lokali għaddejn il-negozjati fuq budget ġdid tal-Unjoni Ewropea snin li ġejjin. Rajna wkoll diversi kummenti minnaħa tal-esponenti tal-Gvern qishom qed ibaxxu l-aspettattivi dwar il-fondi li ħatiħu Malta u inti nafu li tiltaqa' ma' diversi kummissarji Ewropej dwar temi differenti biex tiddiskuti dawn il-fondi. X'feedback għandek minnaħa tal-Kummissarju u l-poplu Malti x'jkun qed jistenna? Naħseb kull 7 snin gvern li jkun qed imexxi pajjiż ikollu dmir li jinnegozja għal dak il-pajjiż l-aħjar pakkett finanzjarju ġej mill-Unjoni Ewropea. Diġà rajna il-pakketti li kienu negozjati minn Edi Fenekadami u Lawrence Gonzi li kienu pakketti li l-ebda pajjiż tad-daqs tagħna bl-ekonomija tagħna qatt kien innegozja. Fondi li għadna tingawdu minnhom sal-lum u ser nibqgħu ingawdu għaliex ma tarax triq li tlestit minn mindu dħalna fl-Unjoni Ewropea li mhijiex grazzi għal fondi tal-Unjoni Ewropea ma tiltaqax ma' żagħżugħ li ma marx jistudja barra minn Malta li ma kienx grazzi għal flus tal-Unjoni Ewropea. Xi kultant il-Gvern Laburista u l-Ministri tiegħu jippruvaw inessu ilna din, jippruvaw jgħidu li da kollu grazzi għalihom. Immissa reġa' ġiet il-ħin, wasal il-ħin biex ninnegozjaw programm finanzjarju ieħor. U jiena nemmen u kif sħabi tal-Partit Nazzjonalista dejjem għamilna li aħna issa nixtiequ u allura noffru lid tal-kooperazzjoni lill-Gvern biex ninnegozjaw l-aħjar pakett ta' kull interess tagħna. L-interess tagħna huwa li kull Malti wawċi igawdi minn dawn il-fondi, fl-aħħar mill-aħħar dawn huma fondi li sew jiġu biss għaliex aħna ħdimna biex nitlu fl-Unjoni Ewropea u nixtiequ li jkollna l-aħjar ammont, l-ikbar ammont li nistgħu ninnegozjaw. Issa naraw li l-Gvern qed jipprova tista' tgħid jimmina l-aspettattivi tal-poplu Malti wawċi billi jgħidilna l-ammont ħajkun inqas, irridu naraw kemm minn dak l-ammont ser ikun allokat għal Għawdex u janki jekk ikun allokat jekk finalment ikunx moti lill-Għawdex għaliex f'dan il-perjodu meta mqabbel mal-ewwel perjodu ta' fondi tal-Unjoni Ewropea Għawdex mar lura ħafna f'termini ta' planning u prioritajiet u proġetti mill-Gvern Laburista u allura jiena meta niltaqa' mal-Kummissarji jiena npoġġi fuq il-mejda l-aspettattivi tal-Maltin l-Lawċina. Aħna nixtiequ pereżempju li jekk inti hemm bżonn li l-bdiewa jingħataw iżjed fondi jew fondi allokati propju biex jgħinu lill-bdiewa Maltin u mhux il-bdiewa Pollakki, għandna bżonn nallokaw il-fondi għalihom. Jekk hemm fondi li għandhom jiġu allokati għaż-żgħażagħ Maltin li m'għandhomx aċċess pereżempju għall ferroviji, allura għandna bżonn proġetti li huma allokati għal dawk iż-żgħażagħ speċifikament. Dawn huma kollha affarijiet li jistgħu jidħlu diġà fin-negozjati meta nfasslu il-prijoritajiet tal-Unjoni Ewropea. Jiena nittama li dan il-Gvern ikun moħħu sew fuq x'jista' jakkwista għal pajjiżna għal dawn is-7 snin li ġejjin. Tajjeb ħafna żgur li fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin nisimgħu iktar dwar dawn it-tip ta' negozjati. Francis, fl-aħħar nett se nkellmek dwar libel li inti erbaħt kontra l-eks kap tal-Partit Laburista llum kollega u hekk ukoll fil-Parlament Ewropew Alfred Sant. Libel ovvjament ir-reazzjoni tiegħek, però ħansaqsik ukoll 11-il sena wara ma taħsibx li sartu stajl inti m'għandekx kontroll, però forsi biex nkun żidt nota ċajtira fuq dina dil-kawża tantila li ma kontx naf li waslet dikinhar sentenza u kont fi triqti biex. Lura l-2008 ġifieri. Lura l-2008 ġifieri nitkellmu eżattament 11-il sena. Anzi fuq intervista li saret anki qabel. Imma ġifieri kont sejjer l-airport biex niġi hawnhekk fil-Parlament Ewropew. L-istess titjira li fuqha kien hemm il-kollega tiegħi Alfred Sant. U l-aħbar daħlet ġifieri f'dak il-mument. Xi kumment bejn li tnaddejna wkoll, ġifieri mod amikevoli mod. Imma ekku li jiena kelli nistenna 11-il sena biex nieħu ġustizzja fuq allegazzjoni serja li hu dakinhar kien għamel f'intervista mal-Times, mas-Sunday Times, fejn kien qal għaliex saret l-Isle of MTV. Jiena kompliment għax fakkarni li kont nieħu diversi inizjattivi bħala Ministru għall-Kultura biex ikonna avvenimenti kbar fil-pajjiż. L-Isle of MTV, il-Notte Bianca, festivals oħrajn li jagħtu biex ngħidlek enfasi dwar il-wirt storiku ta' pajjiżna li noħolqu attrazzjonijiet turistiċi ġodda. Ma da il-kumment ma kienx għax għamilt l-Isle of MTV, il-kumment kien imma allura issa mill-Isle of MTV hemm il-kickbacks, jiġifieri hemm il-kummissjonijiet, hemm it-tixħim,
qed juża l-Where's Everybody kien daħalhom fl-istorja, u meta l-ġurnalist qallu ma xi provi għandek, x'evidenza, qallu ma il-poplu jaf, il-poplu jaf. Naturalment, inna 11 sena issa fil-qorti, anki jekk is-seduti ilhom li waqfu għax konna qed nistennew is-sentenza, l-ebda prova, l-ebda indikazzjoni u l-qorti għamlet hawn kummenti interessanti qalet u intitolat bniedem fil-politika li jagħmel kummenti, imma l-kummenti jrid jagħmilhom jekk għandek bażi ta' verità. U allura iva ingħatajt mhux biss id-danni ma iċ-ċertifikat ta' aġir korrett, ta' aġir serju, u allura bdejt nista' ngħid din il-ġimgħa ta' ħidma fil-Parlament hawn billi tlajt b'dil aħbar, imma kif għadt inti aħbar li damet prattikament 11-il sena. Ġifieri l-qrati tagħna damu 11-il sena fuq allegazzjoni bħal di, fuq sitwazzjoni bħal di. Da m'għandux ikun, mhux qed ngħidu bis-salija, m'għandux ikun għall-poplu Malti kollu li min jaf kemm hemm nies imorru l-qorti jistennew ġustizzja u mbagħad jridu jdumu telajn u neżlin u jistennew. Il-proċess għandu jkun wieħed ġust, korrett, imma wkoll maġġel u serju. Grazzi ħafna Francis, Roberta, David, mhux naħdilkom iktar ħin għax naf li jista' tkunu maġġlin ovvjament biex terġgħu tinżlu Malta għall-ġranet li ġejjin. Jiena insellem il-telespettaturi u semmija minn hawnhekk fi Brussell. Infakarkom biex dejjem issegwu l-ħidma ta' 3 MEPs tal-Partit Nazzjonalista fuq is-social media, fuq Facebook, Twitter u Instagram biex tkunu tafu x'qegħdin jagħmlu hawnhekk fi Brussell u anke fi Strasburgu, però anke fil-ġranet li jkunu f'Malta u f'Għawdex. Sal-ġimgħa d-dieħla jiena nsellmilkom.